l-rwol tiegħi u ta' missieri f'dan il-proġett kien nikkomponu l-verżjoni ta' poezija li Trevor kiteb għal dawn il-ħrejjef u għamilniha forma ta' kanzunetta. Wieħed mill-għanijiet tal-proġett Rakkonti huwa l-itfal ikunu iktar mitħla tal-ħrejjef Maltin. Qed ngħid dan għaliex xi drabi jiġri illi t-tfal ikunu esposti ħafna għal ħrejjef ta' pajjiżi oħrajn. Li dan m'hemmx xejn ħażin, anzi ħaġa tajba li jkunu fuq il-ħrejjef ta' pajjiżi oħra. Imma fuq kollox tajb li jkunu jafu l-ħrejjef tagħna. Issa, kif ħad tippreżentuhom? Għaliex mhux l-kemm tajt ikun jafuhom imma kif ser nippreżentawhom. U meta bdejna niddiskutu l-idea ġiet illi jkollna rakkont tal-ħrejjef akkumpanit ukoll bi-stampi li naturalment isiru b'mod animat, ikolna wkoll kanzunetti illi kull ħrafe jkollha kanzunetta kkumpleta magħha illi t-tfal jistgħu jitalmuha jieħdu gost issek għandek inti sintesi tal-ħrafa jew inkella xi messaġġ li jista' fiha l-ħrafa. Kien importanti wkoll innażlu li ma ħrejjef ser nagħmlu għaliex bil-Malti aħna grazzi tagħha għandna għażla kbira ta' ħrejjef, naturalment forsi mhux il-ħrejjef kollha jappellaw għatfal. Għax ta' minn ngħidu l-ħrejjef ma kinux jingħadu għatfal, imma kienu ħrejjef għall-poplu kollu, għalhekk jinsħu folk tales, ħrejjef tal-poplu. Illum donnhom saru iktar fid-dinja ta' tfal. Għalhekk ridna nażlu li ma ħrejjef ser nagħmlu. Ma kienx faċli din għax kultant ikollok diffikultà li ma ser tħalli barra, ma fl-aħħar wasalna bażla ta' ħrejjef illi naħseb li se jkunu importanti ħafna għatfal.